Marika fl-istudju qiegħda hawnhekk biskop. Ija, biskop. Inti ddeċidejt illi tbiddel ħajtek kompletament, il-mindset, u tuħossib iktar tiegħek innifsek u llum il-ġurnata in klient. Imma li fidejk biex tkun tista' tirrakkuntanna ftit. Minn fejn ħanibda? Ifhem, meta tasal f'ċertu età, 50 minus, tibda tgħid ma jiena ħanibqa' kif jiena dejjem kont kuntenta ġifieri qatt ma naqasni xejn. Ma kont inħoss li I can be better, nista' nkun aħjar. Kif ngħidu bl-Ingliż, I can be a better version of myself. 4 snin ilu tlift id-dadi u id-dadi dejjem kien jgħidli ħoħsib saħtek. Nemozzjona ruħi meta. Għandek raġun. U tibqa' temozzjona ruħek bil-fors. U dejjem kien jgħidli ħoħsib saħtek id-dadi. U dawk il-kliem dejjem baqgħu f'moħħi. U insomma, kif jgħaddi żmien provajt minn kollox, dieti, eżerċizzju. Però mbagħad issib xi ħaġa li taqbel miegħek. Kemm kont iżen Mar? Jiena l-iktar li kont niżen 127 kilos. Ġifieri kont 40 kilo iktar. U ovvjament, meta tkun tiżen dak il-pis, ikollok problemi ta' saħħa. Però l-iktar problema li kelli kienet fejn jidħlu irkubtejja. Ovvjament dak il-pis kollu, wara żewġ titfal, u miscarriage, ġifieri. Però sibt forma ta' eżerċizzju li vera qablet miegħi. Nixtieq naċċenna li jiena qatt ma kont persuna li nħobb l-eżerċizzju, jiena nħobb jaċir fuq is-sufan u noqgħod relaxed. Min ma jieħux pjaċir, let's face it, min ma jieħux pjaċir. Le, komdu s-sufan, komdu. Qabdek is-sħana ma komdu. Għax vera ma bil-klib ħdejja. Però l-eżerċizzju qatt ma kien il-ħabib tiegħi, però sibt eżerċizzju li vera nieħu pjaċir. Il-ħin ma taraħx għaddej, tkun forma, tkun mal-ħbib, istamel ħbib ġodda, issib familja ġdida, u nkun looking forward, u jekk tiġi ġurnata u ma nagħmilix inħoss li għandi xi ħaġa nieqsa. Ovvjament meta inti tibda tagħmel eżerċizzju tgħid il-Marelli qomt kmieni, soqt mill-bot, minn Birża Buġa pereżempju fejn imur in-naxxar. Inqum kmieni filgħodu. Tagħmel naqra effort, allura bil-mod il-mod tibda tikol aħjar. U issir lifestyle. Eżatt. Però jiena nixtieq li ħadd il-għan li ġejt jiena biex forsi nkun ta' eżempju koraġġ jiena minn ħadd speċjali. M'hemmx xi magic formula, assolutament. Però trid temmen fik innifsek u trid tgħid jiġu ġranet fej tibbinġja ftit, jiġu ġranet fej taqa'. Imma allura b'daqshekk terġa' tqum iktar b'saħħtek. Dik hija lifestyle. Fimt allura you keep on moving u ssib affarijiet li ostakli għax il-ħajja mhux hekk kollha ostakli Now raġel għandna saying, what's new Scooby-Doo, għax dejjem xi ħaġa ġdida. Never a dull moment. Never a dull moment, le, ma ta' vera never a dull moment, Marelli, dik vera. Imma għax jiena bdejt immur nagħmel eżerċizzju mentalment, bdejt inħossni iktar b'saħħti. U l-affarijiet li għaddejt minnhom dawn l-aħħar sentejn. Meta tkun qed tagħmel l-eżerċizzju u se tifhimni, kemm tkun iktar b'saħħtek biex problema tidħollha? Tiċċajta. Alla ħares le, definitely ju. Ifhem li kollok it-tfal illum il-ġurnata mhix faċli, kollok it-tfal f'ċertu challenges, u naqra challenges with a capital C. Titkun b'saħħtek ħafna. Allura iva, peress li jiena bdejt it-training dawn l-aħħar sena u nofs mentalment sirt iktar b'saħħti. U hija lifestyle, m'hemmx xi formula, m'hemmx magic formula. Illi inti sib xi ħaġa li tottalik, illi inti ddaħal frasek li iva, it's okay, illi naqa', imma allura terġa' tqum iktar b'saħħtek. Kemm il-darba tmur training? Immur 4 to 5 times a week. 4 darbit nagħmilhom żgur u fejn nista' nofsija.
iktar Power. għaddu ġejja u sejra, Eħe. firri. Imma dik il-nofsija li nasal mid-dara l-emmek u minna, nirrelax nixal id-diski noqt inkant ngħid qiegħda waħdi għal Eżatt, Għandha wine. Il-ħin kwiet sabiħ wis. X'inhu t-target tiegħek? Fejn tixtieq tilħaq? Qabel kont ngħid iva għandi target, għandi numru. Imma I'm going to let a number define me. Ma tarax. Il-target tiegħi taf x'inhu Stef illi nibqa' sejra kif jiena sejra. Nagħmel l-aħjar li nista' u daqshekk nieħu pjaċir diki li tuħu pjaċir. Dik, dak huwa Għax jekk ma s-sigriet. tuħux pjaċir m'għandekx kont imur gyms u fuq it-treadmill jisna magna u le. Għattili minħalqi. Le, jiena lija li I form part of a group li I feel I am not a number, I feel jajtu li bismi, inħossni li jisu tijaj, fimt, għalija dik hija xi ħaġa li żammitni u żomni. Xi ġmielu. Eħe. Meta Le, tisma' dik hija storja ta' importanti. suċċess, vera, x'tip ta' eżerċizzju ikunu qegħdin jagħmlu? Jiena personali l-aktar eżerċizzju nirrakkomanda jkun dak li nużaw, skużani. L-aktar eżerċizzju li nirrakkomanda jien per eżempju jkun illi nużaw ġisimna kollu kemm jista' jkun speċjalment il-muscles il-kbar, Stef. Ġifieri mill-ħibs l-isfel inħobbu ngħidu. Għax meta jintużaw mill-ħibs l-isfel peress li huma muscles ikbar minn oħrajn, mela jużaw aktar enerġija minn oħrajn, jużaw aktar kaloriji minn oħrajn. U allura għal dik il-kwarta, nofsija, 3/4 skont bina kemm jitrenja, ħatara l-aktar riżultat. Għax da tista' tgħid jiena ħan nagħmel nofsija kif qed ngħidu fuq is-sufan, jew nofsija nagħmel ħaddem ġismi kollu. It-tnejn nofsija, però skont x'tagħmel biha ovvjament. U tgħid li allura jekk imur nimxi mhux imqar, diġà pass tajjeb, iwa, aħjar minn bil-qiegħda, anke li taħsel il-ħwejjeġ bil-bidejk minn bil-washing machine ukoll. Pass il qudiem, anke li inti u titkellem fuq it-telefon, tippassiġġa aħjar milli toqgħod bil-qiegħda, kollox ħajjin, imma għal min irid jara riżultati għat-tul ta' żmien u kif forsi anke semmit Marika riżultati li tħu gost iġibhom. Normalment anke moħħok stess jurik illi meta jkun exercise fejn qed ħaddem kullum kien daqqa ħaddem post daqqa ieħor il-varjetà għal moħħok hija tajba ħafna. Tajjeb jiġifieri eħe. Nirrakkomandaw dak li jgħidulu weight training jew resistance training illi l-aktar li qed tuża huwa ġismek kollu però speċjalment minn ħibs l-isfel. Għaw ħafna li għandhom impressjoni li għax rixti u jonqsum il-pis, għarru jagħmlu ħafna kardio, għax dak taħli. Kemm importanti li tittonja biex imbagħad dak il-pis żejjed ma jiġix impaħpaħ. Ekku, ara, jiena nemmen illi kollox għandu postu. Mela daqskemm importanti li aħna nagħmlu exercises għat-toning tagħna. U importanti wkoll li ntejbu l-qalb, ntejbu n-nifs tagħna, kollox għandu postu. Tajbu wkoll insibu ftit ħin flessibilità u mobilità, speċjalment iktar ma nikbru. Min speċjalment għandu xogħlu bil-qiegħda jew tendenza bil-qiegħda aktar ħajġġamja. Mela jista' jażal żmien li jiena pereżempju biex nilħaq oġġett mill-kabord laqqas tibqattini daqshekk idi. Mela importanti wkoll naħdmu ftit fuq il-flessibilità u l-mobilità. Ma ħafna minn nies jgħidu li jiena m'għandix ħin biex nagħmel minn kollox. Mela ħanamlu il-qofol illi kif qed insemmu li inti tħaddem kemm jista' jkun ġismek u qalbek fejn ħajtħol dan il-kardio wkoll għax tajba qiegħdaw Stef. Meta inti tkun qed tuża l-weight sal-mod tal-kelma, vera l-aktar li qed tuża jew l-iktar l-iskop huwa toning, però jekk inti mhux qed tieħu xi kwarta break, mela qalbek żammejta għaddejja, mela xorta huwa cardio, għax cardio huwa exercises tal-qalb. Iġifieri m'hemmx għalfejn treadmills, m'hemmx għalfejn affarijiet oħrajn, jekk inti anke letteralment għandek daqsxejn ta' wisa fejn tagħmel eżerċizzji sempliċi, jista' jitqis ta' cardio wkoll. Mistoqsija tajba u kollox importanti. Ekku. Kemm importanti imma li meta tasal f'ċertu stadju tħallif minn fidejn min jifhem ukoll. Għaliex mhux dejjem ikollok bżonn l-istess eżerċizzju. Jiġifieri tgħid pereżempju wara issa tlift dan l-ammont ta' pis, issa naħdmu għax fil-verità inti tista' tixxejpa ġismek kif trid inti. Veru? Mhux le 100%. Jiena ħobb ngħidilhom hekk ara. Pereżempju aħna fit-tim tagħna stess għandna nutritionist. Eżatt. Jiena studjajt għandi idea sew ta' nutrition, imma jiena mhux il-linja tiegħi li noqgħod nikteb id-dieti. Il-linja tagħha hekk. Il-pjaċir tagħha hekk, il-istudju tagħha hekk. Accountant, jiena naħseb naf nimla il-formola tat-taxxa, imma aħjar jagħmel li accountant ta' mhux nagħsaq xi waħda. Mhux hekk. Jiġifieri da dejjem imbagħad inti ħatasal isek ċertu bażiku li jkollok idea.
Pero kemm hu aħjar illi tafda fidej ħadd ieħor li studja s-suġġett, għandu esperjenza fis-suġġett u taf kollox. Taf għal xiex liktar, per esempio, Marika l-ewwel qalet bati bir-kub teja. Ma hu min ikollu tipi differenti ta' injuries li diġà jaqta' qalbu qabel ma jmur għall-eżerċizzju. Kiku jiena tajt qalbi, kiku qas bdejt. Eżatt. Għax jiena speċi I was told illi nagħmel chairlift id-dar, fimt u nom biss. Imma it wasn't my thing. Fej kont bqajt ansi bil-frustrazzjoni zitt iktar. Għalhekk sabiħ li jkollok xi ħadd li jikcoachjak. Jiena li, per eżempju għalija, jiena I need someone to challenge me. Fimt ikun hemm għandi xi ħadd partikolari f'moħħi, nimaġina bil-frosta, fimt u tiċċallenġjak. Fimt? U tkun taf inti sa fej kapaċi tasal. Per eżempju jkollok weight. Ejja, dak weight per eżempju mur ġib iktar, you can do more. Eżatt. U tibda titgħallem, temmen fik innifsek iktar. Veru. Temtem u bekk tikber. L-eżerċizzju mingħajr l-ikel jagħmel effett. Kull qatratejn, jiġifieri mela, normalment din nixtieq nispjega thank you Stef qed tfakkarni f'ħafna affarijiet importanti. Għal min irid jagħmel bidla tremenda, għal min pereżempju hemm ħafna affarijiet li jħoss li ma tantx huma tajbin, l-idea li jibda l-oġġett. Issa, kważi l-aħjar ħaġa li tibda biha huwa l-eżerċizzju għalfej għal ħafna nies mhux għal kulħadd. Għal ħafna nies għax għandek jgħidu l-domino effect. Marika bdiet issemmi, bdejt nitrenja, mela bdejt bla marit qed ninduna kemm qed nagħmel effort, mela issa l-għażla tal-ikel mhux ħadd tkun xi ħaġa li titfani l-baħar, imma xi ħaġa tgħinni nimxi l-qudiem. L-eżerċizzju kif taf sewa inti Stef ħajrek tixrob aktar ilma. U taf li ċertu drinks oħrajn ħajbqalek fuq l-istonku jew inkella ħatoqgħod anke jitlaqlek l-istonku waqt it-training waqt l-ilma, normalment ħossok aħjar. Allura ħaġa ġib l-oħra. Imma anka sempliċement bidla bħal pereżempju jiena nkun nieħu litru ta' soft drink partikolari kollu zokkor, nieħu xorta litru ta' soft drink imma bla zokkor, u kol ħat għamel baħar differenza, għax jinfrankaj dak it-sokkor kollu sa jkun hemm min jgħidlek l-oħrajn mhux ħlewwiet, aspertina ma' affarijiet, iwa imma l-inqas mhux sokkor. Mela għall-inqas fejn jidħol il-kaloriji u l-problema tal-obeżità, diġà għamilna pasta ġgant il-qudiem għaliha. Imma kif qed ngħidu, normalment l-ewwel pass janka jekk ma tibdel xejn, ibda b'sempliċi l-eżerċizzju. Sempliċi, skonx tagħmel ta'. Imma pass żgħir bħal dak mingħajr ma tibdel xejn aktar diġà huwa il-qoddim. Imbagħad l-ideali ovvjament illi nitkellmu anke ma' nutritionist kwalifikata, illi fejn jidħol l-ikel di idealment hu consideration kemm għandi żmien, x'tib ta' xogħol nagħmel, kemm niżen. X'tagħmel lilek iktar faċli. Iktar faċli u adattata għall-lifestyle tiegħek. Eżatt, u biex tasal riżultat aktar malajr. Għax bejwet uraħat ikkalkula kemm għandi bżonn mhux iżejjed mhux in-nies. Ġifieri kollox. Int għandek pjan tal-ikel mar. Illum il-ġurnata le m'għandix pjan tal-ikel. Jiena per eżempju l-intermittent fasting għeni ħafna. Jiena għandi history ta' binge eating disorder. U di għenitni ħafna. Illi għandi periodu ta' ħin fejn jiena ma nikolx, li inkludi l-irqat, u għandi periodu ta' ħin fejn nista' nikol. Mingħajr ma rrid bdejt ma nifissax fl-ikel u ssir lifestyle. Nikol minn kollox, nikol moderat, ullum il-ġurnata sirt speċi ta' mhux ħanejt li qatt ma nieħu xi ħaġa tal-ħelu ta' imma it's not a necessity, assolutament. Għaliex meta nara kif kont u kif jiena issa ovvjament ngħid le. It's easier to say no. Bes naqra sorry Marika, anka f'dar aspett pereżempju llum il-ġurnata tant id-dinja avvanzat sef. Anka f'każijiet ta' eating disorders, ħassib inti eating disorder specialists. Iġifieri l-għajnuna hemm qiegħda, nistgħu jew aħna nibqgħu nippruvaw nesperimentaw aħna. Illi azzjoni tittieħu, però kemm ikun aħjar li ssib xi ħadd illi jista' jgħinek fis-suġġett. Marika sabet il-wej tagħha. Lura fl-studio stana flimkien ma' Matteos Grasso u Marika qed niddiskutu storja ta' suċċess u konna qegħdin nitkellmu fuq il-pjan tal-ikel u inti qed tinna illi m'għandekx iktar pjan tal-ikel. Issa le għax wara sena tal-limt x'għandi niekol u x'm'għandix niekol, edukajt ħafna li l-nifsi permezz tal-għajnuna li ngħatajt sewwa. Allura ma nimxix ma' pjan. Però għadni sal-ġurnata tal-lum nieħu ritratti tal-ikel li niekol
u nibatu l-nutritionist tiegħi. Proset. Għax vera nħu pjaċir meta tgħidli there is nothing I would have changed. U nħu pjaċir. Ġe. Nibda nimmaġni si pereżempju kont l-iskola u Light Star. U nħu pjaċir. Għanejlek, miex faċli tbiddel Għale, kompletament mhix. ikel. U meta jkollok il-familja, kemm hi faċli jżomm. Mhux faċli. Għax it-tfal, all right, tagħmel meals, healthy meals li jista' jikoll minnhom kulħadd, imma meta jkollok it-tfal żgħar, minn dak ma rridx, minn dak ma jħobbux. U teenagers ma tieħor, Mhux hekk? Allora l-lum il-ġurnata jiena toġobni ħafna l-Mediterranean diet u nikol minn kollox u ovvjament portion control. Il-portion jo. Iva. Dak is-sabiħ ta' ritratti ta' jiena naqbel ma li qed tagħmel Marika, eżempju, għax għal-bidu dak li jkun irid ikollu isma' pereżempju ħan ikol daqshekk minn dak, daqshekk minn dak, daqshekk minn dak, imqarsa kemm toqgħod fuq għajnejk. Eżatt. Ma mbagħad kif tagħmel Marika issa li drat fuq għajnejha u terġgħu tajt qed turi n-nutritionist qed tgħidilha isma' jiena daw li ħadd. Mela inti ħadd induna mill-porzjon. Għax dan m'hemmx kwistjoni ta' għax ħadd kallurija żejda jiena ħxint, għax ħadd ta' nieqsa jiena sparixxejt. Da bej wieħed u ieħor. Ekku. U la fuq għajnejt tkun qed tikol porzjon li taf li huwa ideali, progress ħajbqa' jsir. Ġifieri Marika qaltilna li tajred diġà 40 kilo. Mhix ċajta. Żgur. U Marika mit-training li tagħmel qed iżżid anke l-muscle tone tagħha. Vera. Ġifieri kieku kellna naraw kemm intilef xaħam biss, diġà jkun xi ħaġa ta' barra minn hawn, għax ma dawk l-40 kilo qed nieħdu consideration li hemm minnhom illi huma toning, ġifieri dan terġa' kieku ma kienx hemm dak it-toning. Però mbagħad il-mistoqsija qedaw. Kif kienet tkun forsi tidher u tħossha Marika mingħajr dak it-toning? Jiena nażar dan ngħid kemm ħafna aħjar Marika bit-toning Bla dubju. u b'5 kilo żejda jan sejħu lajk ta' masil milli mingħajru, tajjeb forsi iktar imdendla, forsi iktar ajjena. Ekku. Għax ħafna minn nies jgħidu. Sorry, ma għalhekk inti qed li x'inhu target? Numru? Le. Kif joqgħod pereżempju jeans fuq joqgħod tilbis jeans. Fimt? Kif tħossok fil-ħwejjeġ? Għaliex? Għax jiena qabel kon ngħid tara għandi dak in-number mhux ħankun happy sakemm nasal f'dak in-number. Xiġifieri ma nkunx happy qabel ma nasal, imma happy now. Illum qed ngħix. Illum x'nista' nagħmel jiena biex inkun aħjar. U tlajna f'dinja tajjeb anka ħana naħseb wara ta' qabilna illi tiġġudika l-progress jekk intix qed tirqaq jew le bil-miżin. Issa il-koll nafu speċjalment intom it-tfajliet. Cycle, menopawza, xkilt, kemm xrobt. Allura jiena ħanaħalli ir-riżultat ta' numru jiġġudika jekk jiena nkux qed nagħmel progress jew le. Jista' jkun li tkun qed tagħmel kollox kif jgħidulek u kif suppost u taraħ li weħel jew li żdied. Tajjeb aħseb wara kemm ħanoqgħod insawwat lili nnifsi għax darba l-ħadd kelli jabtit pizza żgħira flok selid, għax kelli jabtit deżerta żgħira wara biċċa laħam pereżempju. Ġifieri ejja minflok il-miżin, opinjoni tiegħi ta' nużaw aktar il-qisin, ħalli l-miżin tajt isma' jien iċċekkjah darba kull ġimagħtej. Kemm nara leverage ngħid tara dan ix-xahar bej wieħed u ieħor. Għadni fej kont, mux lok ta' allarm, jew inkella, għax hemm każijiet mediċi li nafu li jeżistu. Jekk dan iżel f'daqqa doċċ u ma nafx għalfej, issa jekk bniedem kien jaf li qed jikol xejn jista' jobsor. Imma jekk ma jafx minn fej, dak huwa tajjeb illi ngħidu isma' ħanara nċekkja ma' tabib tiegħi għalfej kien hemm dil-bidla kollha. Jew għar minn hekk jekk tela f'daqqa għalfej tela daqshekk malaj tajjeb għax jista' jkun diversi affarijiet. Imma in ġenerali jekk aħna nimxu aktar bil-qisin milli bil-miżin, ġifieri blinch tape, jew bil-ħwejjeġ faret Marika, eċetera. Jiena wkoll naqbel ħafna ma' Marika, dak huma ħafna aħjar milli xejn naqra numru. Fuq miżin li anke kittelaw fuq il-bejt, by the way, l-istess miżin. L-istess ħin ħajqra lek riżultat ieħor. Ġifieri. Ma nafx tiġrilkom, imma jien tiġrili. Kemm sirt napprezza u nkun iktar grata tal-li kelli niekol. Lami. Anka sempliċiment ta' dama, nibda ngħid grazzi, affarijiet naturali kemm huma healthy u kemm għandna bżonnhom. Qed tfakkarni f'xi ħaġa. Stef, jiena l-ikel konna raħi soladu tiegħi. Għaliex ħabba l-ikel kont ħoxna, kont neħxin. Illum il-ġurnata nħares lej l-ikel bħala rigal. L-ewwel qed nafu kemm hawn pajjiżi ħasra fejn m'għandhomx l-ikel li għandna aħna. Però llum sirt ukoll jiena napprezza l-ikel. U sirt nikol mindfully. Bravo. Illi kemm jista' jkun, għax mhux dejjem ta'. Imma kemm jista' jkun meta nikol impoġġi bil-qiegħda. Dan huwa l-ħin tiegħi tal-ikel.
tajtu lix, tkellmunix, dan huwa l-ħin sagrosant tal-ikel. Għaliex l-ikel huwa rigal, huwa xi ħaġa tajjeb li jien għandi bżonn. Li se jsostnik. Mingħajr ma nitfala il-petrol mhux ħatimxi. Ekku. U nitfala petrol imma. Imma insomma, allura iva, l-ikel huwa rigal m'għadniex naraħ bħala l-għadu tiegħi Ekku. u sirt napprezza il-kuluri, ir-rieħa tal-ikel li tikol mindfully. U li Eżatt. meta tikol mhux toqgħod tara television. Le. Nitfu naqra lil Steff. Ekku. Mbagħad nerġgħu inkomplu wara. Tikol mindfully dak huwa l-ħin tal-ikel Eżatt. u tiskanta iktar tintela malajr. Meta inti tikol mindfully. U jagħmillek il-ġik li kellha xed tikol b'ċertu gratitudni, mhux Mela. kif qed inti balal jinżel balal. Jixraq li jiena nikolu għaliex Mhux hekk, mhux ħadd gidma mort tagħmel xi ħaġa, mort nonxor il-ħwejjeġ, u mbagħad jagħmillek iktar deni li kell milli. U l-ironija edaw, mela ħafna minn nies, wieħed minnhom jien, ingegru. Bħal pereżempju, insejx kont se nagħmel. Ara naqra moħħni fil-ħaġa, ara naqra batt il-mobile, laqasna bħal fejq battu. Imma mbagħad dal affarijiet sempliċi anka bħal l-ikel. Min hemm irdu nibdew? Illi jiena jekk qed niekol, mhux qed niekol u pereżempju qed nibgħat messaġġ, tajjeb, jew mhux qed niekol u nara television la semmejna dak l-eżempju, għax moħħi irid inderriħ illi dak li qed jagħmlu sew. Number one, Veru. ħalli jeħilsu iktar malajr, għax imbagħad tispiċċa tkarkar, eċetera. Plus illi f'da suġġett fejn jidħol l-ikel, Stef, kif qalet Marika u ħaniftaħ naqra fuqha, jekk aħna niklu u qed nifukaw fuq dak li qed niklu, ħanieħdu gost aktar bl-ikel kif semmejt inti. Ħaninklew aktar kif qalet Marika u number 3 inaqqas ħafna ċans anke li jkollna acid reflux, aċtu, gas, etc. Għax hemm ħafna inqas ċans li l-ikel jibqa' fuq l-istonku. Tajjeb, jiġifieri jekk dawk it-tliet pilastri mhumiex pilastri b'saħħithom ma nafx għandu jkun. 3 raġunijiet kbar għalfejn inti għandek tajt issa la ħanikol biss. Mhux ħanikol u nagħmel elf ħaġa oħra. Ekku. L-ewwel semmejt l-intermittent fasting. Ma dqadek bih issa jew ma dekx? Ara, għamil żmien waqaft. Però ħassejtni mhux tajjeb. Issa millum rġajt bdejta. Nerġgħu nidħlu f'rutina, tfalli bdew l-iskola. Ekku, tagħmilek iktar faċli. It's easier, għax ir-rutina nħobba. U rutina hija healthy ħafna. Ħafna. Tħobba rutina ma. Ħafna. Ir-rutina. Jien naf eżatt x'inhi tgħid Marika u forsi qalet ma ċipoġlek li nfħal ekta, però ara Le. inti jekk hux bħali illi meta ma bqajtx iżżomm dik ir-rutina fil-kassja kienet ta' fasting isek tħarbat. Tħarbat ħafna. Jien l-istess. Jiena titħaqx bija manka il-birthday. Il-birthday kont qed l-Italja. Jekk jiena mhux imdorri nikol fil-ħodu, u dakinhar kilt fil-ħodu ta' finti ħadd breakfast tal-bed. Jekk ikollok il-breakfast Dejja, tiridu. nistifta onestament, għax mhux imdorri bija. Tkunx Ma imdorri. tkunx happy. Veri ġismek għandu ċertu dan. Issa tajba edaw illi dissir bil-kontra wkoll. Biex taqta' vizzju ħażin ukoll għal-bidu minn hawnhekk insellem minn għandu diversi vizzji, ħajsiba diffiċli biex jaqta' vizzju. Tajjeb? Imma mat minna ħal-oħra, the brighter side of things hija. Illi anke meta l-affarijiet huma sbieħ, drawwiet sbieħ, għal għandi drawa nagħmel l-exercise regolari. Għandi drawa mhux nikol fix ħin ifettilli, imma nikol bejt tal-ħin u tal-ħin. Id-disciplina. il-kontroll. Jina l-intermittent fasting, nitni biex nkun iktar disciplinata Eżatt. mija jien nifsi. Struttura. Anka per eżempju għanna vizzju jien l-ewwel waħda xina vera nħobb nikol, tafni insomma. anki. Kulħadd iħobb jikol. Imma nikol, jekk ninfaqa, nibqa nikol sakemm il-platt u mbagħad nagħmel nofs ta' nar bl-istonku juġani ma għala minix kapaċi ngħid jien daqshekk. Forsi xek konna mdorri, meta konna Għattili żgħar. minħalqi, qabel Min qed konna. imut bil-ġuħ. Brava. Tfal Biex tal-Brażil tara jgħidulkom. kemm il-ġenituri tagħna minn għalihom forsi li kienu qed jagħmlu l-ġid. 100%. Bla Imma dubju. it's not the way, anke tfal tagħna jekk għandhom portion kbir u xebaw, ma nibqgħux nippress. Ħalli nippreservaw ġol friċ u mbagħad iktar tard nerġu nikluh jew l-għada nagħmlu xi ħaġa oħra bih, ma mhux inkomplu nisforzaw l-ikel. U mbagħad nispiċċaw jew nirreġettaw jew inkella. Jien nażżarda ngħid min għandu it-tfal li huma responsabilità tiegħu jgħixu miegħu id-dar, ngħid jekk taf li tifel jew tifla ma tantx tikol, mela għamli la ftit. Ħalli forsi imbagħad titħajjar tikol daqsxejn iktar jekk inti fajnik ma kellix biżejjed. Ekku. Imma mhux il-kontra, għax li aħna ndorruhom titik isek bil-fors,
jew inkella qabel ma tqum minn hemm qabel ma tikol kollox biex tqum minn hemm, jew inkella daqs kemm hawn tfal tal-Brażil imutu bil-ġuħ. Billi jiena dik naħseb ġieli semmejtilek. Le, għax tfakkarni għax unfortunately ek trabbejna. Bħalli kieku għax nikol dak li ma kien. tfal tiegħi. Iġifieri, imma it makes sense, iġifieri anka ejja niddixxiplinaw it-tfal tagħna biex ma jkunux għajnejhom ikbar minn żaqhom. Ekku. Għamilli hekk ma nibdew minn hekk. Bros. Jekk inti tiekol u jkollok iktar ġuħ nagħmillek imma la ħanamlu hekk. U mbagħad inħallu nofsu hemm titkun id-dixxiplina. Bat minna ħal oħra xi ħaġa li għalmitni pereżempju ommi kienet dik li ġabitha minn missiera rada l-offert kemm jintirtu. Ibda minn dak li kell aktar li ma jogħġbokx. Mela jekk pereżempju jiena kienet tagħmilli fil-platt il-ħaxix. Il-bajda u l-laħam, il-favorit tiegħi kienet il-laħam bad il-bajda bad il-ħaxix. Mela ibda mill-ħaxix. U mbagħad mhux ħajkollok post tal-bajda. It-tajba edaw. Iġifieri u di sabiħa fl-istess ħin. Il-fiber jimlik. Mela jekk inti bdejt tikol bil-ħaxix, it-tendenza li jimbagħad ħajbqa' jkollok abti tad-deżerta, eċetera, ħajonqos. Ġifieri mhix kwistjoni ta' jiena nista' nikol 200 gramm maġi jew 200 gramm laħam huma l-istess. Le kemm ħajimluni huma totalment differenti. Il-laħam, il-proteini jimlew ħafna iktar mill-li ħajimlik, pereżempju jien naf xi donut, avolet iżen ukoll 200 gramma. Mela aħna rridu nidraw illi idealment nibdew il-platt tagħna b'dak li jgħidu l-fiber, bħal pereżempju l-ħaxix. Imbagħad immorru għall-proteini bħal xi biċċa laħam jew ħut jew whatever. U imbagħad jekk jibqalna l-ispazju ħaniklu xi ftit carbs, hemm naqra ross, eċetera, ovvjament. Intelligenti Eżempju, biex dak li tħobb inżillek valenu ma terġax tiklu iktar. Mateus, nirringrazzjak minn qalbi. Marika, nirringrazzjak minn qalbi tal-li sibt il-kuraġġ tiġi taqsam magħna l-esperjenza. Thank you ħafna. Hemm barra tkun għamilt ħafna u ħafna ġi. Jalla. Xraqlek suċċett, nixtieqlek is-suċċett. Grazzi, Stef. Waqfa qasira u nara il-programm tiegħi illum ma' Dr. Melino Merċi Qabqawem.